Sillej, fil-palazz fejn naħdmu xu ġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar, għax l-istatwa li kella ebet. Ir-rid sartu antika, u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura, jien ma nafx u kollu nammetti, għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Dejjem xi kedda meta tarat li fl-uffiċċju dis-sinjura dejjem tidni indoq. Qatt ma nieqaf indoq. Ikun ħaqni break le. U issa rad niġi minn idea mhux se nibda ndoq issa. Ħanikkalma naqra ktieb ma tindoq wara. Il-pinna saħra tan-nannu sejjer oħra. Sor Amelia. Sor Amelia kienet tħobb teda wisq fil-ġnien tal-kunvent. Kienet iżommu pinna kemm jista' jkun. Kellha 60 sena, imma kienet ta' fuq taħħe. Kien ġnien tassew kbir minn li siġar tal-frott, sari u fjuri. Dejjem ixxomm il-fjuri. U kellha biex tafux. Il-neħira kien tassew prominenti. Kien qisu qluħ ta' dajsa u biex taxxaqa kien mimlisu. Imma insomma, saba' storijiet kienu ċedewna l-isbaħ kamra bl-ikbar tieqa li kien hemm fil-kunvent. Din il-kamra kienet tinsab eżatt mal-ġnien. Sor Amelia issa ma kellix skużi bit-taraġġ jew għax tinsab il-bot mill-ġnien. Bir-raġun, għax dak kien xogħla. Il-madre u s-sorijiet kienu jippretendu li l-ġnien ikun dejjem miżmum tajjeb. Wara kollox, ir-riżorsi tal-ikel minn hemm kienu jġibuhom. Apparti minn hekk, waqt il-ħin tal-mistrieħ, kienu ta' spiss imorru jippassiġġaw fil-ġnien jaqraw xi ktieb jew iserħu l-menti. Il-koka tagħhom kont tara dieħla u ħirġa fil-ġnien biex tiġbor il-basal, il-patata, it-tunnarija u t-tadam. Kultant taqta' xi frotta lawnu lem biex isservihom waqt l-ikla ta' nofsinhar. U fost l-oħrajn, Sor Amelia stempet storduta. Ma ferħitx tmur fil-ġnien. In-nies tal-kunvent marret minnu fih l-bjaw ġabula t-tabib. X'għandha dott? Saqsietu l-madre. Mid-dera iċċaqal ila l-mata u id-dinja u m'hemmx garanzija li sera għaddila malajr. Tista' ddum ftit ġranet, ġimgħat jew anke xhur għalla t-tabib. Kelli każ ta' pazjenta li damet sena sħiħa tbati minn din il-kundizzjoni. Reġa' żied it-tabib. Il-madre baqgħet iċċassata ddawwer il-kuruna tar-Rożarju fida, imma ma wiġbet xejn. Ħalsitu baqgħet sejra l-uffiċċju tagħha mħasba. Waqt it-talta filgħodu, il-madre qalet Amelia kienet ma tiflaħx u ħeġġithom jitolbu għaliha biex tfiq malajr. Apparti minn hekk, ħadd ma kien jaf jieħu ħsieb il-ġnien daqsahux. Il-ġranet bdew għaddejjin ġimgħa wara ġimgħa u f'kemm trozzali għadda l-ewwel xahar. Sor Amelia baqgħet storduta. Il-ġnien beda jieħu xejn oħra. Ħaxix ħażin ma' kull imkien, frotti mħassar u ħliefjuri mejtin ma tarax. L-ikbar problema kien il-bebbux u l-bura l-wien, imlew ġnien sħiħ u f'kemm inni ngħidlek il-kaboċċi u l-ħass ġew qishom passatut. L-olliq kiber kważi nofs metru. Minħabba x-xita u l-olliq, il-madre u s-sorijiet ma baqgħux joħorġu jippassiġġaw fil-ġnien. Il-koka biss kienet toħroġ u għall-bżonn biex tiġbor il-prodotti jew x'kien fadal minnhom għat-tisjik. Kulħadd beda jkoll, imma ma kien hemm xejn x'tagħmel. Għaddew 3 xhur hekk. L-ewwel ġimgħa tar-raba' xahar, in-ners marret tiġri tkellem lill-madre. Illum qamet bil-qiegħda fis-sodda u kienet. Għaltra n-ners ferħana. Tgħid kemm ferħet il-madre. Bis-saħħa tiegħek, Amelia se terġa' tkun fostna. Grazzi. Weġbet għall-madre u marret tiġri tagħti l-aħbar tajba lis-sorijiet waqt l-ikla ta' nofsinhar. Fi żmien 15, Sor Amelia qamet fuq saqajja. Donnu kien għaddilha l-kollox l-isturdament. Miskina, ħadet l-ikbar qata ta' ħajjitha meta ħarġet fil-ġnien biex terġa' tibda r-rutina tagħha. Il-ġnien lanqas kien jintaraf. Ix-xitwa kienet kważi spiċċat. Bil-boots, bl-inkwanti u mgezza fi xwejjeġ ħoxnin, bdiet bil-mod tneħħi l-ħaxix ħażin u x-xewk.
taffeċ fil-ħamrija mxarba u ċar isfel, bdiet tiġbor il-bebbux u l-buarwin li kien għamel festa sieħa fil-ġnien. Kella tarmi l-ħass u l-kaboċċi u ħelset mill-frotti mħassar u l-fjuri mejtin. Il-din it-tajat li ma jina rrid nariftum bil-istorju, uffa, ħankompli ndoq, u bat nkompli naqra dar boħru. Ara dan, dan.